Mis-sena d-dieħla l-paga minima se tkun qed togħla bi 8 euro. Dan ifisser li kull min illum huwa ħaddiem bil-paga minima u jaqla 192 euro u 73 ċentesmu, mis-sena d-dieħla se jkun qed jaqla 200 euro u 73 ċentesmu fil-ġimgħa li magħha mbagħad tiżdied il-kola. Fi kliem sempliċi, issa dawn il-ħaddiema se jkun qed jitħallsu 5 euro u 34 ċentesmu fis-sija minflok 4 euro u 82 ċentesmu fis-sija. Bħalissa hemm madwar 6,000 ħaddiem illi hawn fil-faxxa tal-paga minima. Min b'riżultat tal-ftehim li kien sar fl-2017 bħalissa għandu paga minima li tvarja bejn il-192 euro u 73 ċentesmu u l-198 euro u 73 ċentesmu fil-ġimgħa, fl-2024 din se tolilu bi 8 euro u 2 euro. B'kollox il-paga minima nazzjonali bejn l-2024 u l-2027 se toqla bejn 12 euro u 18 euro fil-ġimgħa minn barra l-kola li trid tingħata f'dan il-perjodu. Jidher li dan kollu ġie deċiż wara diskussjonijiet li saru bejn numru ta' unions u korpi kostitwiti wara li aktar kmieni din is-sena twaqfet il-Low Wage Commission. Meta wieħed analizza dan kollu jinduna li fil-verità il-Gvern mhux se jkun qed jagħti l-ebda żieda lil ħaddiema li jaħdmu fil-privat. Dan għaliex il-piż għal din iż-żieda fil-paga minima se jkun qed jintrefa' kollu mill-employers u dan kollu allura se jirriżulta fi spejjeż addizzjonali għan-negozji. Dan meta fl-istess ħin anke żieda tal-kola tintrefa' kollha kemm minn min iħaddem u mhux mill-Gvern. Diversi opinjonisti qed jirrimarkaw ukoll dwar il-fatt li meta dawn il-ħaddiema se jitilgħu livell il fuq jista' jagħti il-każ li allura jilħqu ħaddiema oħra illi qabel ma kinux bil-paga minima. Meta dan iseħħ il-ħaddiema li ma kinux jaqgħu fil-minimum wage huma wkoll se jitolbu li tingħatalhom żieda. Jekk dan iseħħ il-unions ikollhom janalizzaw is-sitwazzjoni u jitolbu li jsir ftehim settorjali ġdid. U allura finalment dan kollu se jħalli impatt kbir fuq l-ekonomija Maltija fejn min iħaddem se jkollu joħroġ aktar flus minn ġewwa.